li minna illum fiskit il-kelma tiegħek tkun id-dawl li keċċid l-għamijiet. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejr nofri dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ ta' Margarita, Giuseppe u Joseph Camilleri. Qegħdin fit-tieni jum ta' talba l-għaqda fost l-insara. Nagħmluha x-xewqa u talba tagħna li Kristu għamel lill-Alla l-Missier, nitolbok biex daw kollha li huma tiegħi ikunu l-koll ħaġa waħda bejniethom. Ħuti biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa nitolbu maħfra il-mulej tan-nuqqasijiet tagħna. Int Mallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Int Raj tajjeb tagħna Kristu ħnina. Int Sultan ħanin tagħna mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla ta' seta bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art, isma' bittieba t-talb tal-poplu tiegħek watina il-paċi fi żmienna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktieb lill-Lud, Ħuti. Kristu jista' jsalva għal kollox il-dawk li bih jersqu lejn Alla. La darba hu jibqa' għal dejjem ħaj biex jidħol għalihom. Dan hu ta' bilħaq il-qassis il-kbir li kien jgħod għalina. Qaddiż, innoċenti, safi, maqtuħ mill-mitimbin, merfuħ il-fuq mis-smewiet, li ma għandux bżonn bħal qassisin il-kbar l-oħra joffri kuljum is-sakrifiċċju, l-ewwel għad-dnubiet tiegħu stess, imbagħad għad-dnubiet tal-poplu. Dan hu għamlu darba għal dejjem meta offra lilu nnifsu, għax il-liġi tqiegħed bħala qassisin il-kbar bnedmin li huma dgħajfa. Iżda l-kelma tal-ġurament li ġiet wara l-liġi tqiegħed iben li ġie magħmul perfett għal dejjem. Dini issa l-aqwa ħaġa li rridu ngħidu li aħna għandna qassis hekk kbir li qgħad fuq il-lemin tat-tron tal-kobor ta' Alla fis-sema, Ministru tas-Santwarju tat-Tabernaklu veru li hu magħmul mill-mulej u mhux mill-bnedmin. Kull qassis isir biex iressaq l-offerti u joffri s-sakrifiċċji. Jeħtieġ għalhekk li dan ukoll ikollu xi ħaġa x'joffri. Issa li kieku Kristu kien fuq l-art ma kien ikun qassis xejn. Billi fuq l-artal hawn qassisin li jresqu l-offerti skont il-liġi. Dawn jaqdu santwarju li hu xbija u dell ta' dak tas-sema, skont ma Alla qal lil Musè meta dan kien wasal biex iwaqqaf it-tabernaklu. Isli tagħmel kollox fuq il-mudell li wrejtek fuq il-muntanja. Issa l-Ministru li kiseb Kristu hu daqshekk aqwa minn dak tal-imoddi, daqskemm huwa aqwa il-patt li tiegħu huwa il-medjatur, għaliex hu patt mibni fuq wedijiet aqwa. Il-kelma tal-mulej. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sakrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtniex vittmi tal-ħruq u tat-tpattija, imbagħad jiena qed hawn jien ġej. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuq li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek.
xandart il-ġustizzja f'ġemma kbira, xuftejja ma żammejthomx mal-waqa, mulej, dan inti tafu. Jitennew u jifirħu bik dawk kollha li jfittxuk, jgħidu dejjem kbir il-mulej dawk li jħobbu s-salvazzjoni tiegħek. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwal il-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien Ġesu telaq flimkien mad-dixxipli tiegħu għan-naħħa tal-baħar u kotra kbira mill-Galilea marret warajh u mill-Ludija, minn Ġerusalemm, mill-Idumija, min-naħħa l-oħra tal-Ġordan u mill-inħawi ta' Tiru Sidon. Kotra kbira ta' nies li semgħu b'kull ma kien għamel marru ħdejh. U qal lid-dixxipli tiegħu biex iżommulu dajsa mħejjija fil-qrib minħabba il-kotra biex ma jafsux fuqu, għax billi kien fejjaq ħafna nies daw kollha li kellhom xi mart kienu jrossu fuqu biex imissuh. U l-ispiriti ħżiena kull darba li kienu jilmħuh kienu jinxteħtu fl-art qudiemu u jaqbdu jgħidu, int liben ta' Alla. Iżdu kien jordnalhom bi sħiħ biex ma jurux min kien. Il-kelma tal-mulej. Fil-kelma li għadna kemm smajna għal darbtejn għandna San Mark jinsisti li folla kbira ta' nies kienet timxi wara Ġesu. U rajna wkoll li kienu minn diversi nħawi, minn diversi postijiet. U dan ar-raġuni li kienu jaraw leġubijiet fih. Dak li kien iwetta il-kelma tiegħu li kienet kelma ta' verità. Waħna nitolbu lil mulej Ġesu biex jatina din il-ħeġġa, din il-ħerqa li kellu dan il-poplu, din l-esperjenza li huwa kien jagħmel biex aħna narfu il-mulej Ġesu li jaħdem fil-ħajja tagħna. Kieku kellna nieqfu naraw dak li jagħmel il-mulej magħna, aħna wkoll naraw ħwejjeġ kbar li huwa jwettaq ta' kuljum, il-grazzi li jatina ta' kuljum. U allura aħna wkoll nimxu warajh, infittxuh u nagħmlu minn kollox biex nisimgħu il-kelma tiegħu u nkunu fil-preżenza tiegħu. Interessanti li fil-Vanġelu li għadna kemm smajna, insibuha anki drabi oħra, meta l-ispirti ħżiena jew ix-xitan rid jagħti xhieda ta' Ġesu Kristu, fil-każ tal-lum bdew jgħidu int liben t'Alla, jiġifieri l-istqarrija tad-divinità ta' Ġesu Kristu, Kristu kien isikkithom biex ma jurux min kien. Hija xi ħaġa li qisu tolqotna. Għaliex kien isikkithom? Għaliex ma kienx ġejja minn għajn veritiera, mill-verità, imma kienet ġejja mill-biża li dawn kienu jħossu bit-teddida tal-preżenza ta' Kristu li kien liben ta' Alla. U allura Ġesu ma rridx li missier il-gideb ix-xitan b'xi mod jew ieħor jagħti xhieda tiegħu ma toċ, għax ma tistax torbot fuqha, anki jekk f'mument qed jgħid il-verità. U allura Ġesu Kristu jinsisti magħhom biex ma jgħidux min hu, għax ma jistenniex li għandhom ikunu huma li jistqarru għalih dak li huwa kien verament. U allura nitolbuh lil mulej Ġesu u ma kienx jaqa' għall-ingann tal-ispiriti ħżiena tax-xitan,
u hekk ukoll nitolbuh biex huwa jgħinna u jieqaf magħna biex fil-mixja tagħna ma nħallux li x-xitan b'xi mod jew ieħor jingannana fil-mixja tagħna. U għalhekk nitolbuh ħalli jżommna dejjem qrib tiegħu u jħarisna bil-ħarsien anki tal-Verġni Marija, Om tiegħu u Om tagħna lkoll. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Kristu is-saċerdot waħdini u ta' dejjem huwa dak li Alla bad biex ifejjaq l-umanità marida u jeħlisha mix-xitan. Nitolbu biex fina wkoll tiddi r-rebħa tal-mulej Ġesu, aħna u ngħidu fġieħ ir-rebta ta' ibnek mulej ismana, ġieħ ir-rebħa ta' ibnek mulej ismana. Għall-Knisja sabiex il-mulej jikompli jfejjaq u jeħles il-bnedmin li qed ibatu permezz tal-opri tajba tal-insara nitolbu. Ta' ibnek mulej ismana. Għall-awtoritajiet ċivili sabiex ifittxu mhux il-poter li jassar imma s-servizz li jwieġeb għal bżonnijiet tal-fqir u l-batut nitolbu. Għall-morda sabiex id-batija tagħhom magħquda mad-batija ta' Kristu tiswa għas-salvazzjoni tad-dinja nitolbu. Għal din il-komunità sabiex tfittex dejjem il-preżenza ta' Kristu fit-talb u ċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti nitolbu. Għal ħutna Margarita, Giuseppi u Joseph u għall-erwieħ kollha tal-Burkatorju biex fil-ħniena kbira tiegħek tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Għal ħutna l-morda l-anzjani għal dawk li jduru bihom nitolbuk għal paċi fid-dinja f'diversi pajjiżi b'mod partikolari il-paċi fl-Ukranja. Nitolbuk mulej biex tatina x-xita f'waqta ħalli l-art ma tċaħħadniex mill-frott tagħha nitolbu. Nitolbuk mulej bil-ħerqa kollha lill-Ispiritu Qaddis tiegħek biex dawk kollha li jemminu f'ibnek Ġesu ikunu l-kol ħaġa waħda bejniethom taħt raj wieħed u merħla waħda nitolbu. U Alla nitolbuk tfejjaq il-qalbna u l-ġisimna bil-qawwa ta' ibnek Ġesu li dejjem ħaj jidħol għalina quddiemek lilu ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixra għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq, niżgħu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox,
tajjeb u taġġejta salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, int jogħġbok tatina il-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u ffer kbir infaħruk u intennulek qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħaj il-ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħajl kalċej reġarat il-ħajr tar id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Margarita, Giuseppi u Joseph li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħelna għalina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' żewġa Giuseppi, ma' l-Apostli, ma' San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien ngħidu t-talba l-għallimna Sidna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub
ومħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u l-għaqda li intrid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem fl-imkien mod-dem ta' Sidna. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi żdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
ru jitfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispiritu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi għaxu xeħet għajnej fuq ċokun tal-qaddejja tiegħu iva minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar qaddis u l-isem tiegħu il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu u wera il-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla jiċkejknin mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn ħaħseb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wiegħed lil misserijietna b'risq Abram u nislu għal dejjem. Glorja l-Missier Liben u lill-Ispiritu Santu kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Atina mulej l-Ispiritu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna l-kol minn ħobża waħda tas-sema hekk ukoll fit-tieba tiegħek tammilna qalb waħda bejnietna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, ibarikkom Alla l-mulej li jista' kollox il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna